Għalfejn tlaqt mit-Times? Tlaqt mit-Times għaliex meta Daphne bdiet titkellem fuq Adrian Hillman u Keach Cambry. Undunajna li kien hemm lik, mort fuq l-editur, Ray, għatlu Ray, għatlu jekk hemm bżonn investigazzjoni, aħna rridu ninvestigaw lil nfusna għax inkellhom m'għandniex kredibilità. U kien qabel, ġibna l-membership, aċċettawna u bdejna ninvestigaw. Kif daħlet did-data tal-Panama Papers? Take a step back u tajt, boh, fil-sens. Għandek gvern illi ħames dijem, qabel mażel il-kabinet, l-ewwel ħaġa li għamel, illi jiftaħ daw il-kumpaniji il-Panama. Jiġifieri, il-roadmap li bdew jitkellmu fuqha kienet ċara ħafna f'daqqa waħda. U Hillman kien diġà jiffigura dak iż-żmien? Kienet qed issemmih Daphne. Diġà dak iż-żmien ma konniex nafu eżattament l-involviment x'kien, imma we were still investigating, imma kien hemm kollox mifrux. Ġifieri dettalji mbagħad tittaqgħod imma kien hemm kollox. Parti mill-bizzilla dan ma fimniex eżatt. Kollox mifrux. U jien dak il-ħin għad nistgħu. L-ewwel nies kif bdejna nippubblikaw mal-ewwel jiġu l-avukati fuqek, kif bdejna nippubblikaw l-ewwel tliet stejjer kienu fuq Konrad Mizzi u l-kumpaniji tiegħu. Libel fuq kull waħda. Kull darba jtippubblika libel. Ovvjament, biex waqfu li stejjer. U bat jiġik l-avukat li ma tistgħux tippubblikaw. U x ma nippubblikax wara dak ix-xogħol kollu. U żgur li ħan nippubblikaw. So ġlieda jiġifieri kien perjodu stressanti ħafna. Imma bat rajt kollox u għad nista' nippubblika fis-sens jekk inti taħseb li storja ta' Gaffarena kellha impatt. 10 snin wara, għax issa fl-aħħar inkonkluda wkollox. Għad nissa nippubblika tużana ta' Gaffarena għad musa nbidlu xej. It's too ingrained, it's too well concocted, ma naslu mkien. Mbagħad kien approċani Simon Busuttin biex ngħin il-kampanja. U dak il-ħin jiena ħassejt, jien spjegajt ta' ġifieri ktibt artiklu fit-Times fejn spjegajt lill-qarija tat-Times għalfejn ħanitlaq. U jiena dak il-punt tiegħi kien.